Il-pis addizzjonali għal ġlieda kontra l-klima minn dawk li jgħixu fil-Gżejjer għandu jinqasam bejn kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Għal dan il-Membru Parlamentari Ewropew Cyrus Engerer waqt laqa mal-mexxejja tal-Industrija tal-Avjazzjoni li kienu qegħdin jiltaqgħu f'pajjiżna. Engerer saħaq li fil-waqt li rridu nkunu l-aktar ambizzjużi u nisfidaw lil nfusna dwar l-ambjent, irridu nassiguraw li min jgħix fuq gżira ma jkunx żvantaġġjat bi prezzijiet aktar għoljin. Engerer spjega li biex l-Ewropa tilħaq il-mira li tkun neutrali mill-karbonju sal-2050 edha ddaħħal diversi miżuri ambjentali li huma importanti anke għas-saħħa tal-bniedem. Għaldaqstant saħaq li kien importanti li kull settur tal-industrija jitħaddem b'metodi dejjem aktar notfa u ambjentali u sostna li fl-istess waqt il-konnettività għal gżejjer bħal Malta hija essenzjali u fin-nuqqas ta' metodi oħrajn irridu naraw li ebda persuna li tgħix Malta jew gżejjer oħrajn ma tkun żvantaġġjata waqt it-tranzizzjoni ambjentali. L-industrija tal-avjazzjoni hija essenzjali għal pajjiżi bħal tagħna li huma gżira sabiex ikollna l-konnettività mal-kumplament tad-dinja. Bħalissa għaddejjin b'numru ta' liġijiet fuq livell Ewropew sabiex naraw li din l-industrija tkun iktar ħadra, iktar ambjentali u tnaqqas ukoll l-emissjonijiet fil-ġlieda tagħna kontra it-tibdil fil-klima. Engerer spjega kif ressaq numru ta' emendi fil-kumitati rispettivi u anke fil-plenarja biex il-partikolaritajiet tal-Gżejjer stati jittieħdu dejjem in konsiderazzjoni.